Ix-xandir nazzjonali huwa maħtuf mill-gvern ta' Roberta Bela u jum wara l-ieħor il-PBS qed ikompli jitfen il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista u jwassal rapportaġġ zbilanċjat. Dak kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem il-binja tal-PBS u li kienet indirizzata mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello, mix-Shadow Minister Claudette Buttigieg u mill-Kap tal-Komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Nathaniel Attard. Is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello saħaq li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur jilmenta dwar rapportaġġ zbilanċjat mill-PBS. Dan fil-waqt li spjega li meta tixxandar aħbar tal-Gvern, ir-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista tixxandar kwarta wara fl-istess bulettin sabiex iġibuha kważi irrelevanti. Charles Bonello sostna li dan it-trattament inġust qed jissarraf f'dis-servizz lejn il-poplu Malti u Awċi li għandu jirċievi l-aħbar kif suppost. Pertana huwa sabiex din ir-rotta li qabad l-istazzjon pubbliku li nerġa' ngħid tal-kemm il-darba bżonn imħallas minnek li qed issegwina ikun stazzjon ibbilanċjat, stazzjon li verament ikun ta' servizz għal poplu Malti u Awċi kollu. Min-naħa tagħha Shadow Minister Claudette Buttigieg semmit numru ta' eżempji fejn l-aħbar ma twassilx b'mod korrett fosthom dwar statistika li kienet turi kif fi frar għoliet il-ħajja, kif ukoll rapportaġġ żlejali ta' tweġiba tal-Partit Nazzjonalista għal mozzjoni tal-Partit Laburista biex tiċċensura l-Oppożizzjoni fil-Parlament. Hija saħqet li l-PBS qed ixekkel l-informazzjoni li qed titwassal lin-nies. Il-PBS m'għandu l-ebda dritt jinterpreta l-aħbar, il-PBS għandu l-obbligu kostituzzjonali li l-aħbar iwassala u għandu iwassala kif inhi, mhux jinterpreta. U bħalma qal Charles, jiġifieri jekk il-gvern joħroġ stqarrija u aħna bħala oppożizzjoni nagħmlu dmirna u noħorġu reazzjoni, il-PBS ma jistax jisseparahom minn xulxin u allura it-time gap ta' bejniethom toħloqlok kważi dubju jekk aħna anka irreaġixxejniex. Il-Kap tal-Komunikazzjoni Nathaniel Attard semma każ riċenti ta' rapportaġġ zbilanċjat brabta mar-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista għat-tnedija tal-miżuri tal-Gvern dwar it-traffiku u trasport. Il-każ klassiku huwa tal-reazzjoni għal proposti ta' traffiku li ħabbar il-Gvern, żewġ servizzi twalt minn minuti, kumment tal-Ministru Chris Bonnet u ir-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista rapportata f'inqas ħin milli kienet twila reazzjoni l-klip ta' Chris Bonnet tafu fejn mhux eżatt kif tajt il-loġika wara ovvjament ir-rapport. Iżda lejt miem l-aħbarijiet wara l-break. Huwa ċar li ovvjament anke jekk tara l-udjenzi fil-bidu ikunu b'saħħithom ħafna mbagħad jibdew jonqsu biex jindifen il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista. U spjega wkoll kif l-aħħar ġimgħat it-tmexxija tal-PBS tal-programm Popolin u rid nuqqas ta' professjonalità u rispett lejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista meta kien mistieden fuq dan il-programm. Dan hekk kif il-kap Bernard Gregg tħalla jistenna fil-kurutur għal kważi stija sempliċement għaliex il-Prim Ministru wasal tard. Intant il-Partit Nazzjonalista se jkompli bil-ħidma tiegħu sabiex jaċċerta li l-poplu jirċievi l-aħbarijiet b'mod sħiħ għaliex in-nies għandhom id-dritt li jkunu jafu l-verità kollha dwar dak li qed iseħħ f'pajjiżna.